il-25 ta' Diċembru, solennità ta' twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 2, versi minn 1 sa 20. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ dikriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja, u kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi ukoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nazaret u tal-Alludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David, biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet tqila. Ġara li meta kienu hemm Marija għal ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha fisqitu u midditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U dirilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżawx, għax araw, qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija il-Mulej, u bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija infisqija u minduda f'maxtura. F'daqqa waħda inaqdu mal-anġlu għad kbir ta' qtajja tas-sema, ifaħħru lill-Alla u jgħidu: Glorja lill-Alla fl-ola tas-smawiet u slim fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Meta mbagħad l-anġli ħallewhom u telgħu s-sema, ir-rajja bdew jgħidu lil xulxin: ejjew immorru Betlehem, ħa naraw x'ġara, kif għarrafna il-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija, u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, jisebħu u jfaħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semaw, kif l-anġlu kien qalilhom. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Fl-Imperu Ruman kien isir ċensiment kull 14 il-sena biex jaraw kemm kellhom nies u għalhekk kemm setgħu jiġbru taxxi. Giuseppi u Marija ivvjaġġaw għal 80 mil minn Nazaret sa Betlehem. Kien żmien inkonvenjenti ħafna għalihom għax il-qagħda fiżika ta' Marija ma tantx setet tippermetti vjaġġ bħal dan. Hi kienet waslet biex twellet minn mument għal ieħor. U minn barra dan kollu, Betlehem insertat kienet miżawda bin-nies. Huma kellhom jissetiljaw fl-aktar akkomodazzjoni primittiva possibbli, dik ta' qar fejn kienu joqogħdu l-annimali. Għaliex kellu l-Messija jitwielet f'kundizzjoni daqshekk miżera? It-triqat ta' Alla huma differenti mit-triqat tagħna. U li qiegħed fil-għoli jiċċekken tant
u jingħaqad ma' dawk li huma ċkejknin, ma' dawk li huma xejn, ma' dawk li jsofru inġustizzja, ma' dawk li huma oppressi. Il-mulej ma jinżilx minn fuq bih innifsu fil-majestà li kienet tixraq lil re, imma fl-umiltà u fiċ-ċokon li xurina t-triq perfetta tal-imħabba. L-unika kamra għal Ġesu kienet is-salib li juġi biex isofri għal dnubietna. Fit-twelid fqir ta' Ġesu aħna nilmħu is-sagrifiċċju kbir li Alla kellu jagħmel għalina meta tagħna lill-ibnu li brieda ħielsa ingħaqad mal-mewt tas-salib għalina u għas-salvazzjoni tagħna. Marija u Ġuseppi kienu mir-rimja ta' David, ir-re ta' Iżrael. It-twelid ta' Ġesu f'Betlehem kien it-twettiq tal-profezzija li l-Messija kellu jkun mill-erq ta' David min-nisel tiegħu u jitwieled fil-belt ta' David li hija Betlehem. Din insibuha f'Iżajija kapitlu 9 versi minn 6 sa 7. Għaliex l-anġli ħabbru it-twelid ta' dan ir-re ġdid ta' Iżrael lir-rajja aktar milli lill-poplu ludi jew inkella lill-mexxejja reliġjużi ta' Iżrael. Alla jagħżel lil dawk li huma umli biex juri it-tjubija u l-imħabba tiegħu, juri il-qawwa lil dawk li huma umli f'qalbhom u li huma lesti biex jirċevuh. U fik il-mulej isib dik il-ħeġġa li tilqaw fil-qalb tiegħek u li toffrilu dar hemmhekk. Għaliex il-kelma ta' Alla saret laħam? Għaliex Alla sar bniedem? Fil-kredu aħna nistqarru għalina u għas-salvazzjoni tagħna niżel mis-sema. X'inhu s-sinifikat tal-inkarnazzjoni għalina? Il-kelma saret laħam biex aħna insalvaw u nerġgħu ninaqdu ma' Alla l-Missier. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu is-salvazzjoni. Il-kelma deret biex tneħħi d-nubiet. Il-kelma saret laħam biex aħna nkunu nistgħu narfu u nesperjenzaw l-imħabba ta' Alla. Fit-twelid ta' Ġesu bħala bniedem aħna naraw l-ewwel kruċifissjoni ta' Kristu. Ġesu li minn Alla isir bniedem, qisu diġà qed jissallab l-ewwel tisliba tiegħu. U li tela il-majestà divina tiegħu u ċekken tant li sar limitat bniedem bħalna. U aħna kemm aħna lesti li niċċekknu quddiem il-kobor ta' Alla? Kemm aħna lesti ninżlu għall-kubtejna quddiem is-sit tagħna u b'devozzjoni u adorazzjoni narfuh bħala l-mulej? Kemm aħna lesti li mhux biss nistqarruh bħala l-mulej imma wkoll nobduh f'kull ma jgħidilna hu. Hu ġie biex isalvana, imma ma jsalvanix mingħajr il-kooperazzjoni tagħna. Mulej Alla tagħna, bit-twelid ta' ibnek il-glorja tiegħek iddiet fid-dinja. Fil-waqt li aħna niċċelebraw din il-miġja tiegħek fostna, għatina li aħna nduqu minn issa stess il-ferħ li inġejt biex tatina. Aziza Marija, aħna nafu li fit-tieni miġja ta' ibnek u se jiġi u joħodna miegħu fejn wedna li qiegħed iħejjilna post. Għatina li b'talbek aħna nkunu mħejjin biex meta jiġi nilqawh minnu fih bil-ferħ u jkun jistħoq inna dak li wedna u dak li ġi biex jatina bil-mewt u l-qawmin tiegħu
Amen.